L-aħbar li Malta kisbet eżenzjoni mill-impenn li ntrabtu bih l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea biex inaqsu l-użu tal-gas bi 15% intlaqat tajjeb ferm minn sħab soċjali f'pajjiżna li ddeskrivew dan bħala pass lejn id-direzzjoni tajba. One News kellem wħud misħab soċjali li esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal ħidma tal-Gvern fil-livell tal-Unjoni Ewropea sabiex kull faxxa fis-soċjetà Maltija tkun protetta mill-isfidi internazzjonali. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja qal li dan il-ftehim ifisser li l-ħaddiema m'għandhomx lokal allarm li l-prezzijiet tal-enerġija se jiżdiedu minħabba dan l-obbligu mill-Unjoni Ewropea. Spjega li dan ifisser ukoll serħan il-moħħ għall-impjiegi tal-ħaddiema kollha. Aħna bħala organizzazzjoni insodisfatti bin-negozjat li għamel il-Gvern għal xija kontinwazzjoni tal-istabilità tal-prezzijiet tal-enerġija li adotta l-Gvern u naqblu magħha għax hawnhekk qegħdin nagħtu stabilità lill-impjiegi u l-postijiet tax-xogħol. Jissekonda kien hemm il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA Joe Farrugia huwa qal li dan il-qbil mal-Unjoni Ewropea ifisser inqas tibdil u inċertezza għan-negozji u l-intrapriżi f'pajjiżna. Importanti anki ma' miżuri oħra li qed jkun gvern illi kemm jista' jkun ikollok l-own security of supply u ikollok l-inqas disruptions għal negozji u anki minħabba l-prezzijiet ukoll. Allura il-fatt li ġibna din id-deroga naħseb huwa pass fid-direzzjoni tajba. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Kamra Negozji Żaru Medji Abigail Mamo iddeskrivit il-ħidma ta' Malta fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea bħala waħda ta' suċċess. Malta għamlet xi ħaġa ta' suċċess, ġablet deroga importanti li importanti ħafna l-pajjiżi żgħar bħal Malta. Ġifieri din ma kienx xi ħaġa awtomatika, xi ħaġa li Malta kellha taħdem ħafna u kienet importanti għaliex fejn pajjiżi oħra u fejn id-direzzjoni li tkun qed tieħu l-Ewropa biex inti tieħu minn sorsi differenti tal-enerġija, Malta ppreżentat il-każ tagħha li Malta m'għandix ħafna opzjonijiet bħal pajjiżi oħra, allura importanti li aħna ġejna eżenti minn dik id-deroga, però Malta ħadet commitment ukoll li taħdem iktar fuq ir-riżorsi rinnovabbli tal-enerġija. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Miriam Dalli spjegat li din l-eżenzjoni hija kruċjali għal pajjiżna, speċjalment minħabba l-fatt li l-maġġoranza tal-enerġija ta' pajjiżna hija ġġenerata mill-gass. Sa mill-ewwel ġurnata meta bdejna naraw x'qed jiġri internazzjonalment, tajna wieda lil dan il-poplu li ser inkunu qegħdin hemmhekk biex nissalvagwardjaw u nipproteġu lill-konsumaturi kollha tagħna, jiġifieri lill-familji, lill-SMEs f'pajjiżna u lill-industrija.